Il-prosekuzzjoni mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali sejħet lil Jeremy Harbinson, l-espert ewlieni fl-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella, bħala xhud indispensabbli fil-proċeduri li segwew u attwalment għaddejjin fil-qorti. Tali dikjarazzjoni saret l-erba' filgħodu f'waħda mill-kawżi relatati mal-inkjesta tal-isptarijiet li fiha għaddej proċeduri fost oħrajn l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Dan ukoll fid-dawl tal-fatt li Harbinson qed jirrifjuta li jixed f'dawn l-istess kawżi. Fil-fatt matul is-seduta tal-erba' filgħodu saru diversi punti dwar ix-xhieda li qatt irid jagħti l-istess Harbinson. Ingħad kif l-Irlandiż ġie kemm il-darba f'pajjiżna mingħajr l-ebda problema, iżda hu biss issa li qiegħed jirrifjuta li jiġi Malta. One News kien tal-ewwel li rrapporta dwar it-taħwit, in-nuqqas ta' serjetà u l-isparpaljar ta' fondi pubbliċi li rriżultaw mill-istess inkjesta li taħa kien responsabbli wkoll Harbinson u swit lil pajjiż aktar minn 11 miljun euro. L-avukati tad-difiża tennew li la darba issa Harbinson u xhud indispensabbli, allura dan għandu jkun fiżikament preżenti fl-awla f'pajjiżna biex jixed. Sa dan it-tant l-avukat Vince Gallia fisem l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ukoll talab lill-Maġistrat Rachel Montebello biex l-informazzjoni miksuba mill-mobile tiegħu bl-ebda mod ma tixxandar pubblikament wisq inqas bleaks fil-medja. It-talba saret fl-isfond li l-kontenut in kwestjoni u relatat ma' informazzjoni personali jew marbuta max-xogħol ta' Dr. Muscat. Ġie spjegat li waqt li l-eks Prim Ministru m'għandux problema b'dawn il-messaġġi, fl-istess ħin dawn huma relevanti għal kollox għall-akkużi li qed jiffaċċja fil-qorti. L-avukat Gallia żied li issa jrid ikun żgurat li dawn il-messaġġi li ġew mgħoddija lill-prosekuzzjoni ma jispiċċawx hemm terzi u l-qorti għandha tassigura li dan ma jiġrix. Fakkar lill-Maġistrat li jirriżulta bil-provi li waqt li kienet għaddejja l-inkjesta kien hemm il-leaks u għalhekk il-qorti għandha tieħu deċiżjoni li torbot anke lil min mhuwiex involut fil-kawża. Raġel ġie kkundannat 12 sena ħabs wara li ammetta li fl-2015 stupra lill-uliet is-sieħba tiegħu li kellhom 15 u 8 snin. U ġie mixli wkoll li stupra lil bintu li kellha 13 sena, imma din spiċċat tirtira l-każ kontrih. Il-pulizija bdiet tinvestiga lir-raġel wara rapport fassa minn ħbieb ta' bintu li din ġiet stuprata minn missiera. Wara assistenza minn social workers it-tifla kienet allegat li missiera stupra darbtejn. It-tifla qalet lill-pulizija li kienet fuq is-sufan meta resaq leha u beda jmissa u għalkemm qaltlu biex jieqaf ordnala tal-ħalqa u ma tajjaċ waqt li kellu x'jaqsam magħha. Żiedet li kien hemm episodju ieħor qabel fejn din kienet fuq is-sufan tilab bit-tablet meta stupra u kawża ta' din it-trauma hi kienet marret f'kamrita u qatat il-pols bix-xafra. Sa dan it-tant il-bniet ta' 15-il sena u 8 snin ukoll irrakkuntaw mal-pulizija kif ġew stuprati mis-seħeb tommhom f'darhom. Biżgħira tajt li marret tistaħba taħt is-sodda imma spiċċa jkaxkara u jistupra qabel intilfet minn sensija. Il-qorti preseduta mill-imħallef Natasha Gallia Berras sabet li r-raġel ħati u kundannatu sentenza effettiva ta' 12 sena ħabs, waqt li wkoll ordnat lu jħallas ftit aktar minn 1000 euro fi spejjeż tal-qorti.